jien u għada int. Pinu kien jieħu gost ta' kull nhar ta' Sibt imur mal-papa tiegħu sar-razzett li kellhom viċin id-dar tagħhom. Ir-razzett kien fih minn kollox: naċ, bmos, baqar, tiġiġ, papri, vaska żgħira bil-ħut u anki kelb li kien joqgħod għassa ma jmurx ikun hemm xi ħadd ifettillu jidħol fir-razzett bla permess. Pinu kien qatta l-ħin tiegħu idur mal-papà waqt li jagħti l-ikel lill-annimali kollha li kien hemm. L-aktar li kien jieħu gost meta kienu jieħilbu lill-baqar u n-naċ għall-ħalib. Il-papà kien spjega lil Pinu li l-ħalib ġej mill-annimali u li kien tajjeb li wieħed jieħu tazza ħalib filgħodu sabiex isaħħaħ l-għadam. Pinu kien jogħġbu ħafna l-ħalib u qal lill-papà biex jagħtih tazza minn dak il-ħalib li kienu għadhom kemm għamlu. Iżda l-papà qallu li l-ħalib l-ewwel irid jiġi proċessat, jiġifieri imsaħħan, imbagħad wieħed seta' jixorbu. Pinu ma tantx oġbitu l-ħaġa għaliex ħalib imsaħħan ma tantx kien il-favorit tiegħu. Darba waħda, Pinu kien qiegħed fir-razzett flimkien mal-papà. Il-papà, wara li ħeleb il-baqar, mar ftit ġewwa il-kmajra li kellu sabiex iġib barmil ieħor, peress li l-ieħor kien imtela. Pinu malli ra li kien waħdu, qabad tazza ħalib mill-barmil, staħba wara l-baqra u qgħad jistenna li l-papà ġej. Malli l-papà wasal, ħareġ minn fejn kien mistoħbi u għaddablu l-ħalib fuqu. Kif intela l-papà? Ħaqta kemm għajjat u reġa' daħal il-ġewwa jgerger u qal li llum jien u għada int. Pinu tgħidx kemm daħak? Ħaddit ġimgħa u Pinu u l-papà reġgħu kienu qegħdin fir-razzett. Il-papà daħal fil-kamra bi skuża sabiex iġib barmil. Hekk kif kien jinsab ġewwa, il-papà mela barmil ilma u qiegħdu fuq il-bieb. Għajjat lil Pinu li kien għadu barra sabiex jidħol jgħinu. Malli daħal il-barmil mimli ilma waqa' dritt tal-fuqu u spiċċa mxarra pasra. Kemm dendel geddum Pinu? U kemm daħak il-papà bih? Reġa' fakru x'kien qallu li llum jien u għada int. Tifsira. Oqgħod attent x'azzjoni tagħmel lil ħaddieħor għaliex ir-rota ddur u daqqa tiġi favorik u daqqa kontrik. Jekk tagħmel xi ħaġa ħażina lil xi ħadd, stenna li l-għada se jagħmilha lilek.